dimalla. Il-verità ma tinsabx fil-ħass maħbubin tiegħi. Bat ta' kieħu li għandna li jġib alienazzjoni fuq l-Ewkaristija ġu semmejtu ma nsemmiħax huwa minn ġewwa hija in-nuqqasijiet id-nubiet tas-saċerdoti, l-iskandi tas-saċerdoti li qed itilfu n-nies u jbedduhom mill-Ewkaristija mqazza. X'responsabilità għandna is-saċerdoti maħbub tiegħi ejjew nerfawha quddiem Alla b'kuxjenza u b'responsabilità quddiem il-Knisja u l-poplu li Alla fdanna. Jekk ma rridux aħjar inwarbu, jekk ma rridux nikkonvertu, jekk ma rridux illi verament niħtlu fil-mixja lil-mulej u nerfu l-piżijiet lil-mulej tagħna li mhumiex faċli. Però kantelfu lin-nies naljenawhom mill-Ewkaristija mqazza, aħjar inwarbu ħankunu ħatja biss tad-dnub tagħna mhux għannuqqas ta' ħadd ieħor. Alla ħares qatt eżistej da ħansemmija biex ikun semmejta. Ix-xitan kieku jista' jidħol fil-Knisja biex ikunu meqjumu minflok l-Ewkaristija mqazza. Ikunna Knisja sagrilek għatejdu x'qed Father Hayden nafx qed ngħid. Jekk ix-xitan ittanta lil Kristu nnifsu fid-deżert u qallu inżel adurani, taħsbu ma jittantax il-Knisja. Taħsbu li ma jittantax il-Knisja, kittanta Kristu nnifsu qallu inżel adurani. Kieku jista' ix-xitan jagħmel fil-Knisja dak li ġara b'Antiochju Epifani. Meta kien daħal fit-Tempju ġi Ġerusalemm u fil-post fejn meqjum Alla qim mill-Alla Baal, Alla fals. Kieku jista' hekk jagħmel eżistijej Satana. Il-konsegwenzi dan l-attakki kollha li semmejtilkom kollha kontra l-Ewkaristija u li x-xitan jisraq jeqret joqtol l-Ewkaristija mill-qlub tan-nies. Xiġifieri jeqrisraq jeqter u joqtol il-ħajja l-imħabba vera. Għax aħna m'għandniex ħajja mingħajr l-Ewkaristija, aħna m'għandniex l-imħabba vera mingħajr l-Ewkaristija, m'għandniex il-qawwa vera, m'għandniex it-tama vera. U lek ix-xitan jirnexxielu jisraq eżistijej dan kollu mill-qlub tal-insara, ikollna Knisja mejta. Il-Papa Ġwanni Pawlu II fl-2003 ħareġ enċiklika li tgħid il-Knisja li tgħix bl-Ewkaristija. Ix-xitan ikisraq allura jkollna Knisja mejta xkun serqilha l-ħajja. Il-Madonna s'issej fid-deret tagħha madwar id-dinja. Tagħmel minn kollox biex terġa' tpoġġi l-Ewkaristija fiċ-ċentru ta' kollox, nix insemmi biss Fatima u nagħlaq bih dal-każ. Il-Madonna deret fit-13 ta' Mejju l-festa tal-Madonna tas-Sinjura tas-Santissimu Sagrament. Meta Luċija qalula l-imkien l-iktar messaġġ importanti ta' Fatima, qaltilhom dak li l-Anġlu għamel qabel id-deriet. Meta l-Anġlu qarbenna. Araw f'konnessjoni mad-deriet ta' Marija, l-Anġlu jqarben il-viżjonarji ta' Fatima. U Luċija tgħid dak l-iktar messaġġ importanti. Il-Madonna anke f'diversi eżisti deriet tagħha approvati u anke dawk mhux approvati li l-Knisja qalet tistudja u għadha tanalizza u tagħmel discerniment dwarhom, naraw li hemm rabta ta' fenomeni ewkaristiċi mad-deriet ta' Marija. Hija l-eżistijej. Kif il-Knisja permezz ta' Ġwanni Pawlu II u l-Papiet tipprova dejjem li tpoġġi l-Ewkaristija bħala l-ħajja tagħna u ma tħallix ixtan jisraqilna, kif Marija anke bid-deriet tagħha tipprova dejjem tpoġġi l-Ewkaristija fiċ-ċentru ta' kollox, ejjew aħna naqdu mal-Knisja ma' Marija u naħdmu biex impoġġi l-Ewkaristija verament fiċ-ċentru ta' kollox, nuru l-qima l-imħabba u r-rispett u d-devozzjoni vera u ma nħallux li xitan jisraq, jeqret u joqtol l-Ewkaristija mill-ħajja tal-insara. U jekk nagħmlu dan, il-muljet naslim.